Ġimatejn wara maltempata qalila li ħakmet lil Malta u kkawżat ħsarat konsiderevoli, is-slielem minn diversi bajjiet li tkaxkru fil-baħar baqgħu fil-qiegħ tal-bajjiet. Dan bil-konsegwenza mhux biss ta' tniġġis tal-baħar imma wkoll qed issir aktar ħsara lil dawn is-slielem li skont stimi ppreżentati fil-Parlament ħareġ li se jiswew mal-35,000 euro. Hemm ukoll periklu għall-għawwiema kif il-filmati jiġdu li ħafna minn dawn jinsabu f'baħar baxx. Kien is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista li fil-bidu tax-xahar qal il-ħsara, speċjalment fit-tramuntana tal-pajjiż bħal Fladira u San Pawl il-Baħar tikkonsisti fost oħrajn f'120 sellum tal-bajjiet li tkaxkar fil-baħar flimkien ma' apparat ieħor fosthom passaġġi tal-injam. Dakinhar l-istess Deo De Battista qal li se jsir tentattiv biex dawn jittellgħu mill-baħar u jissewwew, xi ħaġa li baqgħet ma saritx kif jiġdu filmati li waslu għand dan l-istazzjon. Il-filmati juru wkoll kif qiegħ il-baħar għadu mimli bi bċejjex ta' materjal differenti li tkaxkar. Din l-ħsara kienet prevista anke għaliex fil-Parlament is-sena li għaddiet intqal li fl-2016 kienet saret spiża ta' 25,000 euro fuq 100 sellum li kien tkaxkar fil-baħar u li ħafna minnhom kellhom isiru mill-ġdid wara maltempata li kienet seħħet f'Ottubru ta' dik is-sena.